L-ispettaklu li tant kien mistenni fi Pjazza Tritoni fil-Belt bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tas-Sibt għal ftuħ tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura sewa aktar minn 100,000 euro. Dan kien irrappurtat fil-ġurnal The Malta Independent fl-isfond ta' kritika li qed issir li l-ispettaklu ta' Tritoni kien kopja ta' spettakli oħra madwar l-Ewropa. Fil-fatt tal-kemm ir-reazzjoni ġenerali tal-poplu għall-attività kollha fil-Belt kienet pożittiva, l-ispettaklu fi Pjazza Tritoni ħalla lil xi wħud jaħsbu kif preparamenti ta' 6 snin setgħu jissarvu biss fi spettaklu li oriġina minn pajjiżi oħra. Persuni li tkellmu ma' Net News qalu li meta raw dan l-ispettaklu u ndunaw li hu simili għal dak li diġà kienu raw f'Amsterdam, staqsew bejnhom u bejn ruhom kif il-Fondazzjoni Valletta 2018 ma rantx li jittella spettaklu totalment Malti, partikolarment meta wieħed iqis l-ammont kbir ta' skejjel ta' sfin u oħrajn mużikali li għandna f'pajjiżna. Dwar il-prezz fil-ġurnal The Malta Independent kien spjegat li l-ħlas ta' 103,000 euro mingħajr VAT sar wara ftehim bejn il-Fondazzjoni u l-Kumpanija Internazzjonali bl-inklużjoni tal-mużika, id-direzzjoni artistika u l-ekwipaġġ fost l-oħrajn. Sa dan it-tant, fil-waqt li ftit jiem qabel iċ-ċelebrazzjonijiet saret l-inawgurazzjoni ta' Pjazza Tritoni mill-Prim Ministru, Net News innota li għadu qed jitkompla x-xogħol f'din il-pjazza. Għadu fi stat diżastruż u ta' abbandunu koll il-fost tal-Belt li suppost ilu xhur lest, proġett li wkoll kien parti mill-pjan ta' Renzo Piano.